Nippreferi ma nikkummentax fuq dan il-każ. Sostna dan mal-ġurnalisti l-Prim Ministru Robert Abela kemm mistoqsi dwar il-kawża li kien fetaħ l-eks-preżentatur Norman Vella każ illi wara 11-il sena għadu mhux magħluq. Abela saħaq li minħabba relazzjoni ta' rispett personali bejniethom ma xtaqx jgħaddi l-kummenti tiegħu dan wara li matul il-jum tal-erba' fil-qorti quddiem il-bord tal-Kummissjoni dwar l-impjiegi Pawlu Lija l-Avukat tal-Prim Ministru Ġewed Abela oġġezzjona għall-loti tas-sentenza tal-bord għaliex membru wieħed tagħha, Noel Camilleri, jinsab insifer għal perjodu twil. B'reazzjoni għal dan Norman Vella saħaq li jagħmlulu f'indikazzjoni politika oħra li hija inkwetanti għal ħaddiema kollha, partikolarment kif ninsabu fuq l-adba ta' jum il-ħaddiem. U meta Robert Abela kien mistoqsi mill-ġurnalisti jekk hux fiħsibu jagħti l-istess ordni lill-avukat tiegħu Pawlu Lija jekk Camilleri jerġa' jkun imsiefer sal-15 ta' Mejju meta issa trid tingħata s-sentenza, mexxej Laburista irrifjuta illi jikkummenta. Bejni u Norman Vella relazzjoni ta' rispett personali nippreferi ma nikkummentax fuq dan il-każ. Għalaqstant għadu mhux magħruf jekk tliet ġimgħat oħra Norman Vella u se jkun qed jinġib Malta mill-Lussemburgu għal xejn insult fuq il-ħaddiem mal-ġurnaliżmu. Il-każ kien faqqa lura fl-2013 meta quddiem il-Kummissjoni dwar l-impjiegi Vella kien ressaq rikors kontra il-Prim Ministru dak iż-żmien Joseph Muscat u Segretarju Permanenti ewlieni Mario Kutajjar kif allega li kien tneħħa mill-PBS fuq bażi ta' diskriminazzjoni politika.